Is-sejħa l-offerti kienet ippubblikata mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir li taqa' taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Ostingat. Din is-sejħa l-offerti għal xogħol fuq Bib il-Belt qed tkun deskritta minn persuni fis-settur bħala waħda finta għal diversi raġunijiet. One News jinsab informat li għalkemm is-sejħa l-offerti jistmata li tqum 10 miljun euro, ingħata biss perjodu ta' 4 ġimgħat biex tinġabar b'dokument estensiv għall-offerta bil-pjanti dettaljati tal-proġett. Id-data ta' eluq ta' din is-sejħa 12 ta' Wissu, jiġifieri ġurnata fost l-eqel tal-btajjel tas-sajf fejn numru ta' kumpaniji lokali u barranin ikunu magħluqin għall-vakanzi. Raġuni oħra li waslet biex din l-offerta tkun deskritta bħala finta huma l-kundizzjonijiet. L-aktar li tispikki dik li l-offerent irid ikollu turnover ta' 20 miljun euro fis-sena għall-aħħar 3 snin. Dan ifisser li fl-aħħar 3 snin il-kumpaniji interessati jidħlu għal dan ix-xogħol irid ikollhom turnover ta' 60 miljun euro. Il-project management tal-proġett ta' Bib il-Belt kien fdat lill-kumpanija Bovis Land Lease li qed titħallas is-somma ta' 9 miljun euro. Persuni viċin tal-Bovis Land Lease għallulna li l-uffiċjali ta' din il-kumpanija qed iħossuhom skomdi jindirizzaw laqgħa ta' informazzjoni li se ssir nhar it-tnejn għal dawk li xtraw id-dokument tal-offerta. Dan għaliex jafu li mhux possibbli li sejħa l-offerti ta' dan it-tip tingħata perjodu qasir biex wieħed jirrispondi għaliha.